il Parlamento, che formai il Camera dei rappresentanti, l'Italia Grand, Saiati, Amnestia, Aħbar mill-quwa blajat tagħna l-koll tagħna l-koll. Dan hekk kif il-Gvern Laburista se jagħti amnestija lill-priġunieri fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Din l-aħbar wassal għall-Ministru tal-Internu Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallia waqt żjara li jagħmel huwa stess fil-ħabs fost sigurtà stretta. Tina qatt li sa' tingħata amnestija, però fil-Kamra għadha sa nagħmel l-istqarrija ministerjali. Jena inħoss il-dettalji tal-amnestija huwa etiku il-lewer inħabbarhom fil-Parlament fl-istqarrija ministerjali li se nagħmel għadha. Il-priġunieri kienu diġà ġew informati b'din l-aħbar tant il-tlieta sejħu biex inġabru fil-bitħa tal-ħabs għall-ħabta tal-erba' u nofs ta' wara nofsinhar. Aktar tard imbagħad inaqgħad magħhom il-Ministru li ħabbar illi numru ta' priġunieri se jingħataw maħfra mill-Gvern. Kif iżvela ftit tal-jimilu dan l-istazzjon jidher li din l-amnestija ngħatat biex il-Gvern ifakkar ir-rebħa elettorali tad-9 ta' Marzu. Fil-fatt din id-deċiżjoni ġiet diskussa wkoll fil-Kabinet. L-aħħar darba li ngħatat amnestija lill-priġunieri kien fl-1996 ukoll mill-Gvern Laburista. Dak iż-żmien kien itnaqqas xahar mis-sentenza ta' kull priġunier. Kollox ma' 80 ħabsi kienu gawdew mid-din l-amnestija. Gvernijiet nazzjonalisti sussegwenti li ġew eletti fl-1998, fl-2003 u l-2008 ma kinux ħarġu amnestiji għall-ħabsin wara l-elezzjoni.